B'investiment ta' madwar 80,000 euro tlesta proġett ta' konservazzjoni u restawr tal-pitturi li jinsabu mas-saqaf tal-kappella dedikata lil Sant'Antnin fil-Bażilika Minuri ta' San Pawl fir-Rabat. It-tlestija ta' dan il-proġett li 80% minnu kien iffinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea ġie inawgurat mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi. Il-pitturi tal-artist Taljan Eliodoro Coccoli mal-medda ta' snin ġarbu diversi ħsarat minħabba ilma tax-xita li daħal mis-saqaf tal-Knisja. Dwar dan huwa news kellem ma' restawratur Paul Muscat. L-aħħar proċess huwa l-proċess tal-integrazzjoni fejn aħna napplikaw kulur biex in-nuqqasijiet nerġgħu naqduhom ma' dak li jkun hemm fil-madwar. U hekk nistgħu nerġgħu naraw il-pittura fil-glorja oriġinali tagħha. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi sostna l-importanza ta' dawn il-proġetti li jikkonsolidaw il-patrimonju storiku u reliġjuż. Il-messaġġu hemm bżonn li nieħdu ħsieb il-wirt kulturali, artistiku u reliġjuż dak ġie minn missirietna, aħna nuru apprezzament lejn dak li ġie minn missirietna, jagħmel il-ħajja isbaħ għalina llum u anki biex il-qudiem il-ġenerazzjonijiet li ġejjin futuri aħna naddulhom tassew dak li hu sabiħ u apprezzament għal dak li hu sabiħ. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzoppardi spjega kif dan huwa biss proġett wieħed minn kullana ta' interventi li qed isiru bħalissa f'pajjiżna. Qed naraw sensiela ta' proġetti li qegħdin nieħdu ħsieb knejjes u artefatti oħrajn sagri illi permezz tagħhom qegħdin nagħmlu ġid kbir għaliex qegħdin ngħinu biex inħarsu dak il-patrimonju daqstant sabiħ fil-waqt illi nkunu qegħdin nkunu ta' għajnuna permezz ta' dawn il-fondi tal-Unjoni Ewropea.